L-istaġun tal-festi fl-aqwa tiegħu u xi ftit tal-pika ma tonqos. Żurna Ħalluqa, lokalità li għalkemm żgħira għandha żewġ soċjetajiet attivi ferm. Żjara li għamilniha waqt li d-dilettanti tan-nar kienu fl-Għeliqi iħejju għall-wirja li mistennija jagħtu nhar is-Sibt u la se jaħarqu fl-istess lejl l-aspett kompetittiv jinħass aktar. Iżda dan kemm jinċentivhom jaħdmu iktar. Andrej Zamit mill-banda Sant'Andrija jgħid hekk. Għalina hija opportunità biex nkomplu nuru l-prodott tagħna, għandna prodott biex niftaħru bih. Aħna tgħinna ħafna biex nkomplu l-prodott tagħna nsaħħuh, nġedduh, ġifieri għalina dil ħaġa li jaħarqu żewġ kmabar tan-nar flimkien hija imbuttatura ġifieri. Nista' ngħid li l-pika hija kostruttiva, mhux għax ma jkun hawn xi irjus sħan illi forsi il-livell ta' pika jola jitla' iżjed għar-ras, imma ġeneralment ikunu nies illi ma jkunux tal-qalba, ġifieri ma jkunux dawk li jagħmlu sagrifiċċju s-sena kollha biex jaħdmu. Nhar is-Sibt se jsir festival pirotekniku tan-nar tal-ajru f'Ħalluqa mid-9:15 ta' filgħaxija sal-10:15. Jinħarqu s-sett tal-Murtali, imbagħad wara nispiċċaw bl-aħħar parti tal-Pario Musical, imbagħad ikollna l-grand final b'setta blalen kbar u baraxxijiet kbar ta' blalen li mbagħad jagħlaq il-Pario Musical Show ġifieri. Ħajkonna kollox sinkronizzat mal-mużika. Din is-sena l-pirotekniċi tal-Banda Unjoni rebħu wkoll festivals tan-nar importanti fosthom dak tal-art. Għalkemm fil-festa ta' din is-sena ċikċifogu ma jmishomx jaħarqu huma, Stephen Camilleri jgħid li dan ma jnaqqas xejn mill-entużjażmu għall-festa. Meta inti tkun dilettant biex inwisbek direttament issa l-mistoqsija li għamilt li inti x'jeċivak l-imħabba li jkellek għal dan id-delizzju.